għandu speċjali in-numru 6. Fil-matematika in-numru 6 huwa numru żewġ mhux fard. U fil-matematika wkoll in-numru 6 huwa meqjus bħala numru perfett. Tista' tagħmlu diviżjoni bin-numru 1, bin-numru 2 u bin-numru 3. Imma jekk tot in-numru 1, 2 u 3 jerġgħu jagħmlu 6. Anka Clint Eastwood kien qal li n-numru 6 huwa numru perfett. Fil-film The Good, The Bad and The Ugly, il-karattru tiegħu kien qal in-numru 6 huwa numru perfett. U dal-kliem jgħidu waqt li jkun quddiem 6 irġiel ħsiena b'6 bullets fir-revolver. Lura l-matematika, jekk tot 6 għal 6 darbiet jagħmlu 36. U jekk toddhom għal 11 darba jagħmlu 66. Forma li għandha 6 naħat tissejjaħ hexagon u kaxxa perfetta għandha 6 naħat bħal dada. Fil-fatt, fuq kull naħa tad-dada hemm 6 numri u n-numru 6 huwa l-ogħla numru li tista' ġġib. L-istess bħad-dominos. Fil-mużika, il-kitarra għandha 6 kordi u sija l-klarinett, is-saksafon u l-bassum ukoll. Peter Tchaikovsky irnexxielu jaqqad appuntu 6 sinfoniji u ħafna drabi f'album tar-rock l-aqwa diska tkun id-diska numru 6. Fid-dinja tal-insetti, kulħadd għandu 6 saqajn. Fil-futbol, kull tim għandu 6 sostituti. Fil-kalendarju, is-6 xahar huwa x-xahar ta' Ġunju u fl-astroloġija, is-6 sinjal taż-żodjaku huwa l-Virgo. Fil-psikjatrija, min kapaċi jaqra l-imħuħ jew għandu perċezzjoni qawwija jgħidulu li għandu 6 sensi. Fir-reliġjon, Alla ħalaq il-bniedem fis-6 jum u l-istilla ta' David għandha 6 ponot. In-numru 666 jgħidu li huwa in-numru tad-demonju. Mill-banda l-oħra, għaċ-Ċiniżi, is-6 huwa numru x-xurtjat. Bil-Grieg, hexa tfisser 6, imma bil-Latin flok hex jgħidu sex u allura 6 mużiċisti f'daqqa jissejħu sextett u 6 tfal li jitwildu f'daqqa jissejħu sextuplets u persuna li għandha 6 swaba jgħidula li sexdactyl. 6 swaba. Mela, rari, imma tiġri. Fil-Bibja Golija jiddeskrivuh bħala raġel b'6 swaba fuq kull id u fuq kull sieq. Għal-kurzita, fejn hu postu n-numru 6? Bħala numru postu sewwa sew bejn il-5 u s-7. Fuq it-telefon, in-numru 6 u l-ittri M, N u O isibu ruħhom fl-istess post, għalkemm fl-alfabet is-6 titra hija l-F. Fl-arloġġ is-soltu is-6 issibu fin-naħa t'isfel, jekk l-arloġġ boxla is-6 postu f'nofsinhar. X'jiġri fis-6? Malta, fis-6 ta' filgħodu min joħroġ għal qudies u min iqum għall-iskola u fl-għaxija jibdew l-aħbarijiet u jkun għadu kif spiċċa tikka.